Waqt Breakfast News it-tnejn filgħodu, id-deputat Franco De Bono qal li l-Prim Ministru u l-Partit Nazzjonalista ma jistħux. Wiċċhom qatt. Ġifieri daw laqqas mistħija. Jiena b'rispett kollu biex il-bieraħ kellek Prim Ministru ta' pajjiż jgħid quddiem ġema nies. Qisu xi rivelazzjoni kbira u qisek tirringrazzja lil Gonzi. Għax il-BWSC ħadd tagħmel tajjeb għal xi danni. Issu tirringrazzjah, ġifieri. Ġabilna Power Station tmarrat in-nies. Tmarrat. Jekk xejn, jgħid De Bono, il-Prim Ministru kellu jagħmel apoloġija. Wara li kulħadd qal inkluż l-Awditur Ġenerali qatt tagħmel kummedja għax dik prototype, tajjeb, dak li ilhom in-nies jgħidulu ġara. X'ġie jagħmel? Laqqas wiċċu qatt. Jiġifieri laqqas apoloġetiku, laqqas isma' skużana, għax vera ilkom tgħiduli, imma jien ma nismax. Wara diversi allegazzjonijiet buħut minnhom elenkati f'rapport li sar mill-Awditur Ġenerali fl-2010, De Bono jistaqsi jekk il-Pulizija kellhom x'investigaw il-każ. Tal-BWSC daqs dawk intriċċi u allegazzjonijiet. Il-Pulizija laqas investigaw. Da li rridu nitkellmu hawn. De Bono jemmen li fid-dawl ta' dawn aħħar żviluppi tkompli tippersisti l-urġenza biex il-mozzjoni ta' sfiduċja fost Ingatt tiġi diskussa. Inti qed tara fid-dawl ta' dak li ġara għadek qed tara llum it-tnejn stembaħna anke fatti ġodda l-urġenza li tiġi diskussa il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tal-Ministru Ingatt. Ta' żgur, jiena qed tikkunsidra fil-Parlament, l-ewwel qed tikkunsidra that I step up. Għax dawn ma jisimgħux. X'fida għandek Prim Ministru qed jgħidlek jien ma rridx nagħti każ ħadd. Bliema mod jistgħu. Issa nikkunsidra.